Riżenja ta' uffiċjali li nżammet mistura minn kulħadd lanqas id-delegati Laburisti ma kienu jafu. Fuq kollox ir-riżenja ta' Jennifer Tabone mill-Laqda Nisa Laburisti tikkonferma li tal-Labor spiċċaw iduru għal xulxin u li Neville Gafa u l-klikka estremista tal-Partit Laburista ħadet it-tmexxija f'idejha. Sal-ħamis flaxija eżatt qabel bdiet il-konferenza tal-Partit Laburista lanqas id-delegati ma ġew informati li Tabone kienet irriżenjat minn Nisa Laburisti. Taf għalfejn kien hemm riżenja minn Nisa Laburisti? M'għandix idea. S'issadni ma smajt xejn. Taf għalfejn kien hemm riżenja minn Nisa Laburisti? Wara l-kummenti ta' Neville Gafa rriżenjat. Neville Gafa li Jennifer Tabone qalla li għandha l-sin tal-valenu. Taqbel magħhom daw il-kummenti. Ma nikkummentax għax ma smajt xejn ta' ma followjajx. Taf għalfejn kien hemm riżenja minn Nisa Laburisti? Wara f'xajxix, skużani. Neville Gafa qalla li għandha l-sin tal-valenu taqbel magħhom. Aħna l-importanti sansu għal-konferenza. Kummenti ta' Neville Gafa taqbel magħhom. Neville Gafa li Jennifer Tabone qalla li għandha l-sin tal-valenu. Taqbel magħhom daw il-kummenti. Pajjiż demokratiku. M'għandix idea. Neville Gafa li Jennifer Tabone qalla li għandha l-sin tal-valenu. Taqbel. Ma m'għandix idea għal xejn. Taf għalfejn kien hemm riżenja minn Nisa Laburisti? Neville Gafa għajjar Jennifer Tabone li għandha l-sin tal-valenu. Ma m'għandix idea. Ma naf ta' mhux. Taf għalfejn irriżenja Jennifer Tabone? No. Segretarju Eżekuttiv tal-Nisa Laburisti. Għalfejn irriżenja Jennifer Tabone? Interessanix. Xkulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Inti taħsibha mod, jien naħsibha mod ieħor. Tikkażbi tajjek kif qed tagħmel. Jien naħsibha mod ieħor. Taf għalfejn? Ħafna intom. Lili qalet hekk. Il-Neville Gafa ma smajtux, naf li dali qed ngħidlek għal xejn mhux ħaġġibuh. Jiġifieri il-Neville Gafa ma smajtux għal ma stax niġġielek. Neville Gafa jikteb fuq blog. Imma l-ara Pubbliku għal kulħadd. smajtu. Taqbel ma' riżenja. Viva l-Labor. Intant id-delegat speċjali tal-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista Jason Micallef ma lissinx kelma waħda dwar il-mod u l-fatti li waslu sabiex Jennifer Tabone, wiċċ familjari ħafna fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, kellha tirriżenja minn Segretarju Eżekuttiv tan-Nisa Laburisti. Dan wara li l-mexxej Laburista Roberta Bela naqas milli jikkundanna lil Neville Gafa u sansitra qabbel id-diskors ta' Gafa li Tabone għandha il-siena tal-velenu bħala libertà tal-espressjoni. Bosta skantaw kif Jason Micallef żamm siket meta huwa magħruf kemm jiddiretta jikteb fuq Facebook, madankollu għażel li din id-darba ma joħroġ ċonqu għal waħda minn tal-qalba, fatt li jikkonferma l-qasma li hemm fil-Labor u kemm fil-verità Roberta Bela qed jitlef il-kontroll ta' kollox għaliex spiċċa maqbud.